Ir-rata tal-obeżità fit-tfal Maltin ta' 11-il sena niżlet minn 33% għal 28%. Dan ħareġ mill-istudju tal-Health Behavior in School-Aged Children li sar b'kollaborazzjoni mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Meta mqabbel ma' riżultati tal-2010 kien innutat li fejn jidħol pajjiżna kien hemm titjib f'diversi oqsma bħal fl-obeżità, fil-konsum tal-frott u fl-attività fiżika. Minkejja dan Malta xorta klassifikat fl-ewwel post dwar l-obeżità u piż żejjed, għalkemm ir-rati fost it-tfal ta' 11, 13 u 15-il sena ta' kemm kienu jħossu li huma obeżi raw tnaqqis konsiderevoli. L-istudju semma kif aktar tfal qed jieħdu kolazzjon filwaqt li żdied il-konsum tal-frott fost il-bniet. Kien hemm ukoll tnaqqis fil-konsum ta' xarbiet bil-gass, għalkemm għal darb'oħra Malta tinsab fl-ewwel post f'din il-kategorija b'rata ogħla mill-medja tal-istudju. Fejn tidħol attività fiżika moderata l siegħa kuljum, il-persentaġġ ta' tfal ta' 11-il sena li jagħmlu dan huwa simili għall-medja tal-istudju, filwaqt li huwa inqas fit-tfal ta' 13 u 15-il sena.